tasalluq u li t-tielet medaljat għaddef di l-edizzjoni San Marino 2017 tal-Lopa l-Pajiz iż-żgħar tal-Ewropa. Medalja tgħaddef merbuħa minn Gianluca Chetcuti fid-double trap fl-isparar, jiġifieri. Gianluca nistgħu ngħidu li kienet hija verità naħseb medalja li ġiet pjuttost sorpriża. Kont it-tieni favorit wara sieħbek stess William, partikolarment wara il- kwalifikazzjoni brillanti ta' dal-għodu ta' William, però fl-axar mill-axar kont inti li ħadd id-deb. Mina fil-fatt ma kontx daqshekk ħadd gost bl-iskor ta' kwalifikazzjoni, però gwida tal-coach tiegħi u tal-bib tiegħi stess għaluli isma' il-final għadhem hemm iċ-ċans, bqajt konċentrat, kelli opportunità għax li kienet jaddini kien fuq isew bil-punti, però ħadd l-opportunità u nixi li niksep id-deb għal Malta. Nistgħu ngħidu però kif konna ngħidu fil-bidu li hija sorpriża, però sorpriża u sodisfazzjon kbira li kuxi. Iwa, għax fl-aħħar mill-aħħar jien ġejt u wettaq dak li xtaqt nagħmlu li nitfa' Malta fl-ogħla post li stajt. Gianluca kwalifika fit-tieni post wara l-ħames rounds ta' kwalifikazzjoni fuq jumejn total ta' 120 minn 150 platina, 14 inqas minn William Chetcuti li kwalifika l-ewwel. Bir-regoli tad-double trap dan ukollu s-sitteraturi li għaddu għax-xuto jerġgħu jibdew minn zero u kien hawn li Gianluca ħareġ l-aqwa tiegħu waqt li l-forma eċċellenti ta' filgħodu bħal donna abbandunat lil William li beda' jispara taħt il-livell tiegħu. Fil-fatt William kien it-tielet teratur eliminat biex baqa' barra miż-żona medali. Gianluca baqgħet jilaq ras imbras maċ-Ċipriot Leontios Leontiu li fhim minnhom kien tliet platini minn fuq. Fl-aħħar round ta' 10 platini b'dan ukollu Leontiu falla platina u żewġ fpari waqt li Gianluca laqgħet disa biex finalment spiċċa rebbieħ tad-deb 69 platina għal 68 ta' Ċipriot. Il-bronz ħadu Giovanni Savides ta' Ċipru wkoll. William Chetcuti spiċċa r-rabgħa. Il-ġimgħa kienet ukoll l-ewwel ġurnata tal-kwalifikazzjonijiet fil-kompetizzjoni tal-iskit. Wara tliet rounds ta' 25 platina, Clive Farrugia jinsab temporanjament it-tielet 67, tliet inqas miż-żewġ teraturi indaqs fl-ewwel post u Božidar Dimitrov qiegħed is-seba' b'62 platina. Is-sibt l-aħħar rounds ta' kwalifikazzjoni fuq 50 platina u l-finali bejn l-ewwel 6 teraturi. L-avventura ta' tennisti mal-tim San Marino spiċċat total ta' 5 medalji, waħda fidda 4 bronz. Wara l-bronz kull wieħed ta' Franġeska Kurmi u Elaine Genovese fis-singles tan-nisa u l-bronz għall-koppja Matthew Asha Elaine Genovese fil-mixed doubles il-ġimgħa waslu żewġ medalji oħra. Elaine Genovese u Franġeska Kurmi labu l-finali ta' doubles tan-nisa kontra l-koppja Maria Siopaka u Raluca Serban ta' Ċipru imma kellhom jikkuntentaw bil-fidda wara li tilfu żewġ settijiet 6-2 6-4. U fis-semifinali ta' doubles tal-irġiel, Matthew Asha u Omar Suzuka ftit ingħataw ċans mill-koppja tal-Lussemburgu Thomas Auger u Florent Dieppe li rebħu pjuttost faċilment 6-1 6-2. Hemm bħala medalji naħseb monna tajjeb ħafna, ġibna 5 medalji. Xtaqt stajna morru aħjar, speċjalment jiena fis-singles kont qed nirbaħ u tlift logħba li stajt nirbaħ u fil-mix fejn tlifna b'ġiex punti stajna wkoll nitlu fil-final u min jaf forsi ftit aħjar wkoll. Omar? Hemm għadna kif ċajna d-doubles. Kienu biss b'saħħithom ħafna. Ma congrats to the girls li marru tajbin ħafna. And overall morna tajjeb as a team. So Elaine din il-fitta fil-doubles. Ferħanin ħafna li tlajna final iżda ovvjament kellha niġġieldu ħafna xi kellna opponents b'saħħithom. Kellna chances fit-tieni set kont qegħdin nerbħu minn fuq. Ma tlifna żewġ die points. Insomma, marja tal-oħrajn. Minħat jgħaj fi singles ferħana ħafna li ġib bronz għattini darba u kif ukoll fil-mix ma Matthew kif qal kellna ċans biex nitilgħu final imma dak kien diskor. Overall ovvjament very happy as a team we got 5. So that's good. Well, it's my first time coming here, hopefully not my last, and I really enjoyed it, you know, with the team and everything, and it was fun, the games to play against older people and to be the youngest for once again, but I think it was a really good experience and I would love to come again. Ir-raba medalja tal-ġimgħa waslet mill-lawn bronz li tella total komplessiv dal-isport għal-seba għal-Maltin.
Il-team Malti mamul minn Andrew Catcuti, Mikael Umnov, Matthew Gallia u Matthew Zammit daħal it-tielet fir-relay tal-4x100 meter freestyle ħin ta' 3 minuti 28 sekonda punt 88. L-istess relay tan-nisa Maja Zoppardi, Francesca Falzonian, Alexandra McGonigal u Lea Tanti irnexxilhom jakkwistaw biss is-seba' post. Iktar kmini, Thomas Waring waqaf rekord nazzjonali ġdid ta' 4 minuti 45 sekonda punt 82 fil-medli individwali tal-400 metru. U f'riżultati oħra, tim tal-volleyball tan-nisa tilef tliet settijiet għal xejn ma' Ċipru, sessjonijiet 25-7, 25-19 u 25-19, din kienet it-tielet telfa minn 4 partiti is-sibt l-aħħar logħba mal-Lussemburgu. Fil-beach volley tal-irġiel Manuel Raffa u Robert Balzan elbu l-Montenegro 2-1 fil-partita 7 post. U fil-beach volley tan-nisa tim Malti format minn Gertrude Zarbu Dorian Bonnici telef 2-2 ma' San Marino biex tpiċċa fir-raba post fil-grupp b'żewġ rapiet u żewġ telfiet punt bogħod mit-tielet post u bronz. Jessica Paciu Victoria Luchenkova rabiħa ta' bronz fil-kompetizzjoni ta' temijiet fil-table tennis ġew eliminati mis-singles tan-nisa fil-fazi tal-gruppi. Luchenkova rebħet ma' Bjarna Dotir tal-Iżlanda imma tilfet ma' Petric tal-Montenegro u Kwis ta' Monaco. Waqt li Paciu sofrit li telfet ma' Avram ta' Ċipru, Kulafic tal-Montenegro u Ġardi ta' San Marino. Fiċ-ċiklizmu Morris Formosa u Patrick Scicluna ħadu seminar ebda aspirazzjonijiet fit-tiġrija bil-mountain bikes fuq rotta ta' 28 km f'terren diffiċli fil-foresti tal-park ta' Montecchio. Patrick Scicluna waqaf l-ewwel dawra wara ħabta ma' ċiklisti oħra u kellu jirtira waqt li Morris Formosa ġie l-appjat u ma natax klassifikazzjoni. Telqub kollox 24 ċiklist bid-deb jieħdu nissen tal-Lussemburgu. Mary Claire Aquilina kella tħosem fil-kategorija tan-nisa imma irtirat biex tkun tajba time trial individuali tas-sibt meta l-Maltin għandhom tagħmit aħjar ta' medalji. L-erba' medalji fir-raba' ġurnata tal-kompetizzjoni f'San Marino jtellgħu it-total komplessiva l-Maltina l-24, 3 deheb, 8 fidda, 13 bronz. Malta tinżel fit-tmien post tal-klassifika ġenerali tal-medalji qudiem Andorra.